Ftit il-bot mix-xatt ta' San Pawli l-Baħar wieħed isib l-akbar sikka li għandu pajjiżna, is-sikka il-Bajda. Din is-sikka hija waħda mill-aktar importanti għal speċi marittimi li jabitaw viċin xtutna billi toffrilhom kien u għal xi wħud minnhom opportunità biex jimlew żaqhom. Is-sikka tvarja fil-fond bejn 15-il metru fejn wieħed isib fil-maġġoranza blat sa 70 metru mifni ramel tal-qiegħ tal-baħar. Is-sikka hija sit popolari għall-addasa b'esperjenza għax toffri pajsaġġani mimli għerien żgħar, annimali u pjanti. Minkejja s-sinifikat ekoloġiku tagħha l-ibħra Maltin, is-sikka l-Bajda affaċċjat teddida ambjentali minħabba li bastimenti kbar kienu qed jankraw fuqha, bil-konsegwenza li kienu qed jikkawżaw ħsara sinifikanti lis-sikka u lill-abitanti tagħha. TVM News tkellem ma' Raniero Borġ bu għaddas ta' esperjenza u spjegalna naqax kien ġara dakinhar. Sikka l-Bajda hija l-ikbar sikka li teżisti f'Malta. Din ikkalkula jien fiha daqs kemmuna kollha. U jifqu hemmhekk bħala bankering jgħidulu daw u jkun qed jinniżlu l-ankra daw at 15 meters daw u kienu qed jagħmlu ħsara immenz daw. U darba minnhom nexxieli ninżel ma' vapurjen biex nuri x'qed jiġri il-poplu Malti, nżilx qisu dak il-300 meters mal-katina nżilx u kienet imwaħla mal-blat u tittara diżastru. Spjega li bil-kurrenti tal-baħar l-ankra u l-katina tal-bastiment ħallew ħerb ambjentali u spjega x'azzjoni kien ħa. Kien hemm xi laqgħa tal-era, kont preżenti jien u kellimt il-problema li kien hemm u minn hemm ħadu passi u thanks God s'issa waqaf dal-bankering waqaf kollox. Dan meta ngħidu dal-bankering kien hemm xi 20 vapur. Jasa dis-sikka kieku nibżgħu għaliha di tista' tiġi post turistiku għad-divers ukoll din. Jasa sikka bħal dik għax kollha hemm il-ħajja fiha di. Raniero Borġ hu magħruf ukoll għall-ħidma ambjentali, il-dlunk tagħtih il-perseveranza. Fil-fatt ftit tal-ġimgħat ilu Raniero flimkien ma' No to Plastic Malta u organizzazzjonijiet oħrajn ġabru tunnellata skart. Tunnellata fost l-għexieren li ġabar matul din is-sena s'issa.